Il-Papa jagħlaq l-ittra tiegħu pariri spiritwali lill-familji billi jistedinhom ħalli fi djarhom joħolqu ambjent fejn Alla jinħass li hu preżenti. Ifakkar li Alla jinsab b'mod intens fil-qalb tal-persuni li jgħixu fil-grazzja tiegħu. Alla jinsab hemm fil-ferħ, fid-tbatija, fl-inkwiet u fit-tamiet kollha tal-ħajja. Din il-ħajja m'Alla hija minsuġa minn eluf ta' ġesti reali u mill-firxa ta' doni li jingħataw fejn hemm ir-rabta tal-imħabba bħalma hu fiż-żwieġ. Il-bniedem min natura tiegħu hu ħlejqa soċjali b'xewqa li jaqsam l-imħabba tiegħu ma' persuni oħra u dan hu wieħed mill-għanijiet prinċipali taż-żwieġ, il-post fejn nistgħu dejjem aktar niftħu qalbna għal xulxin. Dan hu possibbli meta Alla jkun parti mill-laqgħat tagħna flimkien. Ir-raġel u l-mara jsiru għal xulxin sinjal u għodda ta' tama fil-ħajja tal-koppja miż-żewġa. Hawn jidħol it-talb jekk il-familja jirnexxielha tinġabar fi Kristu huwa jgħaqqad u jdawwal il-ħajja kollha tal-familja. Id-tbatija u l-problemi tkun tista' tgħixhom f'għaqda miegħu u Alla jgħin lill-membri tagħha jġarbu saħansitra l-agħar mumenti fis-sabar. Fl-għaqda ma' Kristu hemm il-waqtiet ta' diffikultà u ta' tbatija, kif ukoll dawk ta' ferħ u ċelebrazzjoni jinbidlu f'offerti ta' mħabba. Tajjeb li nsibu ftit minuti kuljum biex ninġabru quddiem il-mulej, ngħidulu x'inhu jħassibna, nitolbuh għal ħtiġijiet tal-familja, nitolbu għal xi ħadd li għaddej minn żmien ta' taqtih il-qalb u nroddulu ħajr għal ħwejjeġ sbieħ li tagħna. Kull filgħodu meta nqumu għandna nġeddu id-deċiżjoni ta' fedeltà. Meta niġu biex norqdu, nistennew bil-ħerqa li nerġgħu nqumu l-għada biex inkomplu din l-avventura b'fiduċja bil-għajnuna tal-mulej. U Alla li ma jitlaqna qatt waħedna. Sinjal ta' dan hu li baqa' magħna fl-Ewkaristija. Ġesu jħabbat fuq il-bieb tal-familja biex jaqsam magħha l-ikla Ewkaristika, il-Qudiesa. Niftakru fl-aħħar kliem ta' Ġesu, jiena magħkom sal-aħħar taż-żmien. Il-Papa jispiċċa b'talba sabiħa għall-familji lill-familja mqazza ta' Nażaret li tinkludi dawn il-5 versi. O familja mqazza ta' Nażaret, għamel li anki l-familji tagħna ikunu mkejjen ta' komunjoni u ċenaklu ta' talb, skejjel awtentiċi tal-Evanġelju u knejjes ċkejkna tad-dar.